Il-monitor tal-qalb li nħoloq mill-kumpanija Maltija Umana Medical Technologies ġie deskritt bħala revoluzzjonarju fil-Kungress Annwali Ewropew tal-Kardjoloġija. L-apparat jikkonsisti minn monitor żgħir li ħajjintuża minflok apparat ieħor b'ħafna wires li l-pazjent ikun irid iżomm fuqu għal numru ta' ġranet. Il-Kap Eżekuttiv tal-kumpanija Dr Adrian Attard Trevisan tkellem dwar il-bosta vantaġġi li joffri dan l-apparat għal pazjenti li jbatu b'xi kundizzjoni f'qalbhom. Huwa bażikament temporary tattoo sensor, bażikament da huwa jiġi fuq il-ġilda tiegħek tintneża u f'2 minutes tilbsu u da l-aim tiegħu huwa li jirreplaceja il-traditional halter, dawk l-apparati tal-qalb li huma bulky b'ħafna wires fuqhom. Il-Kap Eżekuttiv żied jispjega li permezz ta' dan il-prodott il-pazjent ħajkun jista' jkompli bil-ħajja tiegħu normali minkejja li jkun qed isir l-ECG. Dan hekk kif ħafna drabi l-pazjenti jkunu jridu jieħdu ġurnata lif mix-xogħol għax l-apparat li qed jintuża bħalissa huwa goff. Kemm jista' jkun il-pazjent jista' jimxi kemm jiflaħ u jista' jgħix ħajja normali. Dan il-tattoo sensor aħna ngħidu l-umana tiwan, bażikament tilbsu fuq ġismek u tilbes apparat, tilbes dak l-amplifier żgħir biex jitrasmetti d-data, ma fl-istess ħin il-persuna tista' tilbisha toħroġ barra mill-isptar tagħmel dan ngħidu halter ECG u fl-istess ħin tista' tagħmel l-attivitajiet tagħha normali. L-Umana T1 ħatkun ukoll tajnuna kbira għat-tobba li ħajkunu jistgħu jgħinu lill-pazjenti tagħhom b'mod aktar malaj. Data kollha li niġbru għandna numru ta' software nagħtuha kemm il-pazjenti ma wkoll biex jgħin lit-tobba ġo l-isptarijiet għandna dak il-biomedical studio illi jintuża ġo l-isptarijiet illi da bażikament jgħin lit-tobba anka jimmonitorjaw u jilqu d-dijanjużi tagħhom f'pazjenti li għandhom problemi ta' qalb b'mod ħafna iktar faċli u b'mod iktar malajr. Dr Attard Trevisan kompla jispjega kif għandhom aktar proġetti ppjanati għall-futur, fosthom li permezz tad-data li joħorġu mit-testijiet tal-ECG ikunu jistgħu jsiru jafu dwar kundizzjonijiet oħra fil-pazjent. Nużaw dak artificial intelligence u ninvestu ħafna f'dawn l-algorithms artificial intelligence biex jgħinu t-tobba u l-pazjenti qed pereżempju nużaw l-ECG data tal-qalb biex inkunu nafu fil-futur biex niddetektjaw kondizzjonijiet bħal sleep apnea. Dan il-prodott diġà beda jintuża f'għadd ta' pajjiżi oħra fosthom fi sptarijiet fil-Portugal, l-Ingilterra u l-Arabja Sawdija.